Ma nistgħux nibqgħu b'dawk il-boros barra l-ħin kollu. Kien dan il-kliem li għażel is-Sindku Nazzjonalista ta' Taslima John Pillow ftit sigħat wara li f'recording esklusiv li żvela dan l-istazzjon talab lir-residenti biex jieħdu paċenzja bl-iskart. Dan għax kien se jżommu hemm apposta għax rid li jidher ħafna ħmieġ f'konferenza tal-aħbarijiet li kien se jagħmel ma' żewġ sindki oħrajn tal-Partit Nazzjonalista. Fi-recording li żvela One News it-tnejn filgħaxija Pillow jinstema' jgħid li hu stess ħar ritratt tal-ħmieġ li nħareġ ħażin u m'għamel xejn dwaru għax kienet jitlob li jkun għadu hemm għax kien se jsejjaħ lill-midja. Fil-fatt la aġixxa bħala sindku u lanqas informa lil xi awtoritajiet oħrajn għax f'moħħu kellu biss li fil-konferenza tal-partit juri ħafna ħmieġ kif qalulu mid-dar ċentrali. Pillow għalhekk. Today there's going to be a press call organized between Slima, St. Julian's, Sweetie, local councils. We're going to go around with the press to see these kind of garbage. Din il-konferenza tal-aħbarijiet tas-sew kienet saret fid-9 ta' Awwissu mill-Partit Nazzjonalista u għalija attendew is-sindki tal-lokalitajiet imsemmija minnu. Mhux magħruf jekk dak li ġara f'Taslima seħħx ukoll f'San Ġiljan u Swieqi jew lokalitajiet oħrajn immexxijin mill-Partit Nazzjonalista. Pillow qal li kien hu li ried li żibel ikun hemm għax ried li s-sitwazzjoni tidher ħażina ħafna. Yes, I wanted to be there because I wanted to look so bad. Iżda ftit sigħat wara fl-istess konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Nazzjonalista b'ton differenti għal kollox minn dak fir-recordings, ovvjament għax kien hemm il-kameras tal-midja qudiemu, Pillow infexxi gerger fuq is-sitwazzjoni tal-iskart. Dan anke jekk ftit qabel ikkontribwixxa huwa stess għal din is-sitwazzjoni biex juri ħafna ħmieġ. Ma jistax ikun nibqgħu dal-boros barra ħin kollu. Saħansitra gerger li m'hemmx biżżejjed infurzar anke jekk hu bħala sindku tal-lokalità żamm l-iskart barra apposta. Ma rridx lot impalla fil-vojt. The solution is enforcement. Asħaq inkompli impalla, nerġa' ngħid enforcement. Gerger ukoll li l-iskart li żamm barra huwa stess kien se jibqa' mitluq fl-art sal-ġabra li kien imiss tal-Borża Sewda 3 ijiem wara. Bieraħ kellna l-ġabra tal-Borża Sewda, dalgħodu inġaw fejn waqafna rajnjom borossu eċċem dak jibqgħu hemm sas-sibt. Gidba oħra mis-Sindku Nazzjonalista kienet għax fl-istess recording li żvela One News qal li l-ħmieġ li tħalla hemm kien imbagħad se jnatfu eżatt wara li jkunu telqu l-ġurnalisti u lil min kienet ikellem qallu biex iżomm kollox għalih. The press call is done and the tour around the places where there are garbage like this it will be cleared. Okay, keep this for yourself for the moment, please.